L-Assoċjazzjoni Maltija għall-Lukandi u Ristoranti laqet il-Memoranda of Understanding iffirmat bejn il-Gvern Malti u l-Bank taċ-Ċina u China International Travel Services ftehmiet li ħabbar il-Prim Ministru nhar it-Tlieta. Dan se jwassal biex sal-2018 mal-10,000 turist Ċiniż iżur il-pajjiżna u sal-2020 iċ-ċifra titla' għal 50,000. Mhux numru żgħir meta wieħed iqis kemm se jkun hemm żieda mal-lum. Tony Zara, l-President tal-MHRA, qal li pajjiżna għamel pass fid-direzzjoni tajba għaliex spjega kif sal-2020 is-suq Ċiniż mistenni jkun l-ikbar suq turistiku fid-dinja minn fejn se tibbenefika l-Ewropa. Però li nista' ngħid li s-suq Ċiniż huwa importanti ħafna mhux biss għas-suq ġdid u kbir u li se jiftaħ imma dawk iċ-Ċiniżi illi llum qed jittraveljaw u dawk illi se jittraveljaw fil-futur huma dawk l-iktar li għandhom flus xjompqu. U ċ-Ċiniżi huma magħrufin bħala dawk nies li jixtru l-iktar minn wienet u l-iktar affarijiet expensive mill-wienet meta jaslu fid-destinazzjoni. Allura das-suq għalina huwa importanti, ġdid, u li sejtina turist illi jonfoq iktar ġo pajjiżna. Dawn huma turisti li ġejjin minn kultura differenti ferm minn turisti li pajjiżna mdorri bihom u għalhekk jistennew affarijiet differenti minn turisti oħrajn mis-suq Ewropew jew mis-suq Amerikan. Zara qal li għaldaqstant tajjeb li l-operaturi li b'xi mod jikkontribwixxu lis-settur turistiku lokali ikunu kapaċi jaddattaw għal bżonnijiet ta' dan is-suq ġdid filwaqt li jassiguraw li s-servizz li joffru dejjem jitjieb. Meta s-suq tat-turizmu beda jinfetaħ, aħna kellna l-Ingliżi li kienu jiġu hawnhekk u għal ħafna snin is-suq turistiku kien eżattament jikkejterja l-Ingliżi biss. Però eventwalment indunajna li hemm swieq oħra bħal Ġermanja u Franza u biex ftaħna dawn is-swieq konna adottajna strateġija differenti. Kellna lukandi li kienu jispeċjalizzaw għal Ġermaniżi, ristoranti jispeċjalizzaw, ftit kulħadd tgħallem kif jeħed il-jom dawn u naħseb illi l-istess ħaġa se jiġri hawnhekk.